Biex jimbidel xaħġa fl-istrutturi tal-Partit laburista, u biex il-Partit fil-Gvern jibda jisib xi forma ta' stabbiltà għal ġit għall-poplu Malti wawċi, l fadlinna nistennu pratikament sajf sħieħ. Dan hekk kif itnej fil l mistoqsim il-ġurnalisti prezenti fuq jekk se jagħmel xi tip fil-kabinet jew xi tibdil fil tmexija tal-partit taċ ta' xifem li kollu se jkun qed f-Settembru. Dan fil-waqt li għadu mhux qed jeskludi li jneħħib mod totali lill-Kris Fern tal-Lejber jew imur għall-estrem li ieħor ċoe li jeħles minnhom il-Grupp Parlamentari Laburista u jibgħatu Kummissarju Ewropew. Il-fatt jibqa' illi xar wara r elettorali pjuttost diżappuntanti għal-Lejber u tbesbiża il-li wassal lil poplu ħadd mandu postu garantit fit-mexxija tal-Partit Laburista ħlif qabel għan nifsu għalmenu sissa. Lejn 9 settembru, hemm t tieni parti tal-proċess li għafermi importanti iġfir l-elezzjoni tal-amministrazzjoni ġdida tal-parti tal-iċ terminu statutorju taħħa. Intem, jem koll elezzjoni għad-deputat meċċej għal-affarijiet tal partit fiċċert jekk mu jkunx xemmu koll elezzjoni għal-kariga l oħra ta' deputat meċċej di kallja kwistjoni li għattit determinata. u kunet reċa fil-sejt affarijiet kif kifinu fil-kabinet xtajġri? Kifadne kif għadni kif tkellimt, kien xarta taħħid mantensiv intensiv, delegati tal-partitu anka fl-istrutturi interni, pero il tilqu minn puntat l luq tal-li. Kontrarjament għal dak li provat minn l oppozizjoni il-partit laborista kellu zewċ elezzjonijiet u d-dimum, u d li rebaħom, juma. Intant, l illi ħarġet l-intervista li kellu l-Prim-ministru mal-Molta li fejn insista li l-problema ta' traffiku jirrit solvi għabil fost uħrajn. Il-nis jibdow jużaw mezzi ta' trasport bil baħar għabela etjajt u koll il-ġbir tal-iskartu deliveries għaman domx isiru bejn 8 u l-10 ta' fil-ħodu għalix f'dak il-ħin ikollna traffiku. Nistax kollok il-servizzi kollaf dan il-pajis il-li jħu provdukti 8 u 10 ta' fil-ħodu għal u jekk nindirizzaw dik il-realta nemmel li differenza setku wahda sostanzjali. Traffiku mux bejt minimu għaxra veloċi biss, eh, Prim Ministru. Għandek uh, l-intensità ta' traffiku tkun konċentrata f'dak il-ħin u f'ħinijiet oħrajn, jekk is-servizzi se tkun qed u tuttilizza l-ġurnata kollha, nemmel li din se tagħmel differenza mhux ħażin. U meta kien mistoqsi fuq is-sistema tal-metru għabela qal li dik tirikjet viżjoni fit-tul imma jrid viżjoni short u medium term. Roberta Bela kien qiegħed iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti wara konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie ferma ftehim kollettiv ġdid mal-Unjien tal-Alliema l-MUT li ma ftehim se għadu ma żvelax pubblikament eżattament x'fih bħala ċifri. Waqt l-istess attività preżenti fis-sala għala il-kap il-ġdijt ta' s-segretarjat fl-uffiċu tal l-Prim-Ministru ta' Abela Mark Mallija illi li deservi riservi bħala ċif of staff. Net Kemu, il-pakket finanzjarju li għeti daħal għara illi għaxar ilu Roberta Bela mażvelax kemet jitħallas. Sur Mark Malija sejb għab l-istess pakket finanzjarju li kellu ma transport Malta. Sen u għedin nħabruħ l-importanti jemmek għali għem persona illi set komple taħdem għall-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Kamilt domanda l-Primministru Ministru Matejni ilu, forse t-istat uġibni jinti eksa sejtu, il-pakket finanzjarju tija kessa baqa l-istess wieħed bħal ma kont precedentament jow imbidin.